għandna niffokaw fuq kif semmexxu l-intelligenza artifiċjali u mhux inħalluha tmexxi lilna. Dan fil-waqt li għandna bżonn investu fil-ħiliet tal-ħaddiema tagħna. Kien dan is-sentiment li ħareġ minn laqa li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien mal-eks Ministru Finlandiż Olli-Pekka Heinonen. F'din il-laqa Alex Borg tkellem dwar kif f'pajjiżna anka skont is-servej tal-EY l-akbar sfidi li għandna huma dawk tal-ħiliet tal-ħaddiema tagħna u anka r-reskilling, fejn anka spjega li l-modell edukattiv tagħna huwa bbażat fuq kif wieħed jitgħallem bl-amment u mhux li jikkritika. Min-naħa tiegħu l-eks Ministru Finlandiż spjega li kien propju hu il-moħħ wara bidla fil-kurrikulum u l-awtonomija edukattiva f'pajjiżu, illi wassal sabiex l-edukaturi ikunu aktar liberi u jaddattaw tagħlim li huwa adattat għal bżonnijiet tal-komunità. Madankollu l-eks Ministru enfasizza l-bżonn tal-ekwità u anke t-tagħlim tul ħajjitna kollha, fejn anke spjega l-importanza li tintuża t-teknoloġija. Huwa kien Ministru tal-Edukazzjoni mill-1994 sal-1999 fejn imbagħad sar Ministru għat-Trasport u l-Komunikazzjoni. Preżenti għal din il-laqgħa kienu kollha ambaxxatura l-Estonja u l-Finlandja Kenneth Vella u anke Shadow Ministers Justin Schembri u Jerome Caruana Cilja.